Qari mill-Ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron qalilhom: meta xi ħadd ikollu fil-ġilda xi qxur jew xi bużżieqa, jew xi teba bajda, qisha ġerħa tal-ġdiem, jaħduh għand Aaron il-qassis, jew għand xi ħadd minn uliedu l-qassisin. Il-marid bil-ġdiem għandu jilbes ħwejjeġ imqatta u jħalli rasu mikxufa u jitatta sa geddumu. U jgħajjad: imniġġes, imniġġes. Kemm idum marid ikun miżmum b'imniġġes li hu u jgħix waħdu f'postu barra mill-kamp. Int kenna għalija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Kien il-bniedem li ħtijietu maħfura, li għandu dnub tiegħu mistur. Kien il-bniedem li ebda ħażen ma jgħodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Int kenna għalija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Id-dnub tiegħi jinstqajrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jien għedt quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u ntfirt lill-ħażen tad-dnub tiegħi. Int kenna għalija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ifirħu, twajbin u tennew fil-mulej. Għajtu bil-ferħ, intom il-qoll ta' qalbkom safja. Int kenna għalija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Uti, sew jekk tieklu, sew jekk tixorbu, tagħmlu x'tagħmlu, għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. Tkunux ta' tfixkil, la għall-Lut, la għall-Griegi u lanqas għall-Knisja ta' Alla. Hekk jiena noġob lil kulħadd f'kollox, bla ma nfittex l-interessi tiegħi, imma tal-ħafna biex isalvaw. Ixbħu lili bħalma jiena nixbaħ lil Kristu. Alleluja, alleluja. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark, f'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxtieħed arkub teħu qudiemu u qallu: jekk trid, tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena, Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: irrid, kun imnaddaf. U minnu fih, il-lebra maritlu u ġismu ndaf u widbu bisħieħ. Batu malajru qallu: Qis li ma tgħid xejn lil ħadd. Iżda mur uri ruħek lill-qassis u għamel offerta l-fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak, meta telaq, beda jxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-dijer, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdeħ nies minn kullimkien. Dan hu s-sitħat ta' matul is-sena. U llum Ġesu jfejjaq wieħed lebrus. Il-Vanġelu ta' Marku spiss jurina lil Ġesu bħala dak li jfejjaq il-ġisem u r-ruħ tagħna, il-lebra, immardi tal-ġilda. Illum għandna mediċina biex titfejjaq, imma fil-qedem ma kellhomx biex, kif smajna fl-ewwel qari, li tkun lebrus kienet xi ħaġa tal-biża'. L-ewwel kien ifisser li jkun hemm saċerdot li jxandar quddiem kulħadd li l-persuna jimniġsa. Il-persuna kien ikollha tilbes ħwejjeġ imqattejn biex turi li kienet imniġsa fit-triq kellha toqgħod tajja imniġġes. X'ħadd ma jirsaq qriba, din kienet ħajja ta' solitudni u dwejjaq kbar. Il-lebrus kien abbandonat u esklus. Lanqas seta' jagħti qima lil Alla mal-oħrajn bħal-lebrus spiss inħossuna waħedna u maqtawejn mill-oħrajn. Xi drabi inħossu bħalli kieku hemm xi ħaġa ħażina fina. Imqar jekk ma jkunx hemm, imma mqar jekk kien esklus u kien iħossu ħażin dwaru nnifsu, dak ir-raġel lebrus kien kuraġġjuż u mar għand Ġesu. Inxteħed quddiem Ġesu u talbu: jekk trid tista' tfejjaqni. Ma kienx qed jgħid lil Ġesu x'għandu jagħmel, imma juri li jaf minnu Ġesu. Ġesu ma huwiex jgħallim ieħor bħall-oħrajn u Alla. Lejn Ġesu għandna nersqu b'attitudni ta' qima. Imbagħad Ġesu jmissu. Mhux suppost kienu jersu qrib tal-lebrus għax hekk kienu jitqiesu mniġsa huma wkoll. Ġesu jgħidlu: irrid kun imnaddaf. Ġesu ma jitniġġisx, anzi inaddaf u lill-lebrus. Min jaf kemm kien eċitat dak ir-raġel.
beda jgħid lil kulħadd ġralu. Imqari jekk Ġesu qallu biex ma jgħid lil ħadd. Ir-raġel sar evanġelizzatur, jiġifieri wieħed li jxerret il-kelma ta' Alla, għax fehmu stess minnu Kristu u ħass fuq il-fejqan tal-mulej. This Maltese translation was produced in collaboration with the church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!